Mikil kif sawru kien m'għandix kiel Sissin saqwi u sejjed Bajit jaxku ma' kurri Baħarik għal-dawra mej Lilek jimdejjem osej Inti diamant Nofs il-Mediterran Għawdex il-bis Tatini serħan Bikferħan Eżis telespettaturi għal-ġimgħa nagħtikom merħba. Matul is-sekli kienu diversi wliet il-gżira li permezz ta' ħidmietom taw ġieħ lill-art twelidhom u beqgħu infakra anki wara mewthom. Fil-programm tal-lum sejrin insiru nafu aktar dwar saċerdot kontemporanju li jgħix u miet b'fama ta' qaddis. Qed nirreferu għal Dun Mikel Attart, meqjus minn bosta bħala għaddej eżemplari ta' Alla. L-anniversarju mill-mewt ta' Dun Mikel Attart tfakkar biċ-ċelebrazzjoni ta' qudiesa fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Fl-omelija l-isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Teuma qal li Dun Mikel kien bniedem mal-bnedmin. Kien kapaċi jitkellem u jkellem, jisma' lil kulħadd miż-żgħar sal-kbir. Mhux biss fl-età imma saħansittra politiċi, nies fil-poter, isfijiet u kardinali. L-isqof ta' Għawdex jiddeskrivih bi 3 frażijiet. Bniedem integru, jikkomunika man-nies u jħoss mal-batut. Meta taraħu tisimgħu, m'għandekx dubju x'inti tara jew x'inti tisma'. Ma tistax taħseb u tgħid imma fejn qiegħed jgħid hekk. Imma fejn irid jasal m'għandekx ċans. Għax dak li tara kien Dun Mikel. Dak li jgħid kien Dun Mikel. Raġel integru għaliex għax kien ħaġa waħda ma' Alla. Kien ġili kont naraħ, niftakru sew. Jagħmel parti mill-esperjenza tal-vokazzjoni tiegħi kif jagħmel parti mill-esperjenza tal-vokazzjoni ta' ħafna saċerdoti oħra Awċejn u anke Maltejn. Kont naraħ qabel jgħid kelma Dun Mikel kien jaqaf tgħid. U jibqgħu ċerti li dak il-ħin kien jistaqsi imma kieku Ġesu kif kien jirrispondi. Imma kieku Ġesu kif kien jaħsibha. Imma Ġesu x'kien jgħid. Dak kien Dun Mikel. Tribunal fil-Kurja ta' Għawdex lesta ismih tax-xhieda ta' persuni li kienu jafu mill-qrib lil Dun Mikel Attart li ħajdu qiegħda tiġi studjata bir-reqqa bħala parti minn kawża għal beatifikazzjoni. Is-saċerdot li għal ħafna għex ħajja qaddisa għadu kemm għalaq 17-il sena mejjed. Monsinjur Daniel Sherry li kien qrib ta' Dun Mikel ta' aġġornament dwar fiex wasal il-proċess tal-kawża għal beatifikazzjoni ta' dan is-saċerdot min-nadur. Il-kawża tal-beatifikazzjoni fuq livell dioċesan miexja wara li t-tribunal sema aktar minn 90 xhieda ta' persuni li kienu jafu personalment lil Dun Mikel. Bħalissa il-Kummissjoni Storika qiegħda tistudja l-kitbiet tiegħu u l-Kummissjoni Teoloġika qiegħda tara li l-kitbiet u t-tagħlim kollu ta' Dun Mikel jaqbel ma' dak illi tgħallem u temmen il-Knisja Kattolika. Bit-tama li jekk Alla jrid meta jintemm dan il-proċess dioċesan, il-kawża tal-beatifikazzjoni tkun tista' tkompli mbagħad ġewwa Ruma. Kif jiġdu dawk kollha li jafuh u iltaqgħu miegħu, Dun Mikel ħalla marka fil-qalb ta' dawk kollha illi iltaqgħu miegħu u xi darba jew oħra ġew f'kuntatt miegħu. U għalhekk hija x-xewqa u t-tama tagħna illi permezz tiegħu Alla jiġi jiltaqa' mal-bniedem tal-lum. Il-marka li ħalla warajh Dun Mikel hija sinjal tal-imħabba tal-Alla għalina li qegħdin ngħixu llum. U għalhekk nawguraw li verament xi darba narawh fil-glorja tal-Artali. Miriam Portelli, edukatriċi li kienet fil-grupp tal-missjoni ta' Dun Mikel, spjegat kif iż-żelu ta' dan is-saċerdot kien jispira lilha u lil bosta volontira oħra sabiex jgħixu esperjenza missjonarja f'pajjiżi barranin. Dun Mikel kien missjonarju għalkemm forsi qatt ma mar fl-art tal-missjoni għal ħafna snin, però kien jemmen li hu minn hawn jista' jgħin il-missjonarji li qegħdin f'art imbeda. U kien jemmen li apparti l-flus
xi ħaġa sabiħa li tista' tagħmel mal-missjonarju li tmur iżżurhom. Kien jgħid għal ftit ta' żmien nieħdu l-Għawdex għand il-missjonarju. Jien sifirt ma' Don Miquel darbtejn, darba t-Tunezija u darba l-Peru. U nista' ngħid li l-esperjenza tal-Peru kienet waħda mill-aqwa esperjenzi tiegħi. Ma kien jibża minn xejn, ma kien jaqta' qalbu minn xejn, għalkemm kien ikun għajjien u anki xi kultant anki l-mard kien itelfu milli jagħmel dak li jixtieq. Però Don Miquel kien jibqa' jinsisti li jakkompanja l-missjonarju fit-triq tiegħu. Kien jemmen li b'dak il-mod u jista' iwassal lil Ġesu lil dawn il-missjonarji. Anton Merċieqa, membru tal-Mużew fi Nadur, li għal ħafna snin flimkien ma' Don Miquel Attard ta' is-servizzi tiegħu fil-formazzjoni reliġjuża ta' mijiet ta' tfal u żgħażagħ, qal li jħobb jiftakar f'xi kliem li kien jgħid Don Miquel Attard u li bihom kien ikun ta' kuraġġ għall-oħrajn. U kellu qisu 3 talimiet fil-ħajja illi kien l-ewwel waħda kien meta inti tirnexxi toqgħodx tissupervjata illa għaliex mal-ar tieħu sabta kbira. Meta ma tirnexxejx, toqgħodx tinkwieta u waqgħod tiddisappunta ruħek illa għaliex il-mulej anki minn dik it-taħwida, anki minn dak il-fjask, kapaċi joħroġ il-ġejk. Tifieri għalih din kienet xi ħaġa qisha u mbagħad kienu ħobb jgħid dejn. Fil-ħajja hawn is-slaleb u hawn il-mart. Aħna b'dawn l-okkażjonijiet jew nitħadnu mas-salib ta' Kristu, jew niddispraw mal-ewda ta' Ġuda. U dawn l-affarijiet jibqgħu f'moħħok, jgħidhom aktar minn darba, aktar minn 2 u jibqgħu f'moħħok. Kif qegħdin nisimgħu is-saċerdozzu u l-ħajja qaddisa li jgħix Don Miquel Attard għandha rilevanza mhux biss għall-kleru u l-poplu Għawċi, imma anki għal dak Malti u universali. Dan jixħduh bosta saċerdoti li tagħhom Don Miquel kien id-direttur spiritwali. Imħabba speċjali li dan il-qaddej Alla kellu kienet lejn is-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Don Ġerard Buħaġar, ir-rettur attwali, kien mitla ta' Don Miquel Attard, kemm bħala student u seminarista u iktar tard bħala sieħbu fis-saċerdozzju. Jiena nħossni bniedem fortunat nista' ngħid jien wieħed mit-tfal ta' Don Miquel Attard għaliex aħna kbirna miegħu bħala direttur spiritwali kemm meta kont is-seminarju minuri kif ukoll is-seminarju maġġuri u aktar tard anke bħala saċerdot. Xi ħaġa li dejjem kien jirripetilna proprju dwar is-Santwarju ta' Pinu u ma tantx kien isejjaħlu s-Santwarju ta' Pinu, imma kien isejjaħlu the special spot. U dejjem kien jgħid il-parroċċi tagħna għażluhom missirijietna fejn jibnuhom il-knejjes tagħna, imma s-Santwarju ta' Pinu għażlitu il-Madonna biex minn ġo fih hija tlaqqa lil kulħadd ma' bina Ġesu. U Don Miquel kellu imħabba kbira lejn is-Santwarju ta' Pinu, tantu hekk mhux biss billi waqqaf diversi gruppi, anke gruppi ta' talb, imma xi ħaġa li forsi l-aħħar ħaġa li huwa wettaq għax propju meta bdejna nagħmluha Don Miquel beda jerfa' is-salib tal-marda tiegħu. Propju fis-sena 1998 għall-ewwel darba saret fuq barra fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu il-Velja Għażiża ta' Santa Marija. Fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni f'ta' Pinu l-isqof Tewma ġie ppreżentat bi ktieb li għadha kemm ħarġet il-postulazzjoni tal-kawża. Jiffoka fuq kif Don Miquel Attard baqa' fil-qalb ta' dawk li ltaqgħu miegħu. Il-kollega Joe Camilleri iwasslilna reċensjoni dwaru bilan li kull min qiegħed isegwi il-programm tagħna jifhem aħjar min kien dan is-saċerdot eżemplari. Don Miquel Attard kien assis umli minn Nadur Għawdex li miet fis-sena 2004 b'fama ta' qdusija. Fil-fatt imbeda il-proċess għal kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu. Pubblikazzjoni riċenti li għadha kemm ġiet f'idejna tiġbor ħafna kitbiet ta' il-fuq minn 40 kontributur li b'mod jew ieħor kollha kellhom kuntatti u intlaqtu mill-ħidmiet, mill-email, kif ukoll mill-kitbiet u mill-kliem u anki mis-skiet prudenti ta' dan il-qassis li kien għaddej ta' Alla. U
u ma' ġabriet ta' kidbiet li kollha juru il-karizma ta' Dun Mikiel li kien assis ordinarju imma fl-istess ħin tant straordinarju. Dun Mikiel Attard kif baqa' fil-qalb ta' dawk li ltaqgħu miegħu u ktieb ta' 336 paġna b'għadd ta' ritratti li jissuktaw ikattru l-biografija u l-attività evanġelika ta' dan is-saċerdot. Ippubblikat mill-postolazzjoni tal-kawża tal-beatifikazzjoni u mitbuħ fil-Gozo Press fuq karta leqqiena 10 radba. Il-pubblikazzjoni tikkonsisti f'10 kapitli b'daħla u b'żewġ introduzzjonijiet rispettivi mill-Kardinal Mario Grech u mill-Isqof ta' Għawdex Anton Teuma. L-aħħar paġni jiġbru 24 appendiċi osra. Minkejja l-varjazzjonijiet stilistiċi tal-kontributuri, l-artikli ma jiġbdux fit-tul huma miktuba bi stil ċar u mexxej li għandu jappella għal firxa wiesa ta' qarrejja. Il-kontributuri jinkludu saċerdoti, dirigenti tal-Knisja, nies ta' ħajja kontemplattiva, imma wkoll lajċi, kemm żgħażagħ u kemm adulti, inklużi sportivi. Kollha ntlaqtu mill-karizma ta' Dun Mikiel. Ħassewa waqt kuntatti spiritwali, waqt prietki, ġemat ta' talb, meditazzjonijiet, ċelebrazzjonijiet tal-Ewkaristija, waqt qsim ta' esperjenzi fil-missjoni u l-kitbiet jirreġistraw fażijiet differenti miż-żgħożija ta' Dun Mikiel sad-tbatija tal-marda li tefetu mifluġ f'qeħ ta' sodda. Nimxu fi vjaġġ fid-dinja ta' Dun Mikiel li fija kellu spazju u ħin għal kulħadd minn jisbaħ sa tard ħafna bil-lejl, ħin għall-istudenti u għaż-żgħażagħ fis-seminarju, fl-għaqdiet tal-mużew, fil-klabb tal-futbol. Għal nies imtaqla bitħassib u b'inkwiet, għal morda, għal foqra u emarġinati fartijiet il-bot minn xtutna. Kien l-ispalla u l-ħajt tal-ken għal-bosta. Kull post u kull ħin kien għalqa fertili biex iqarreb lill-bniedem lejn Alla. Fil-fatt, fil-kitba tiegħu il-Kardinal Mario Grech iħossu komdu jistqarr li għal-jom Dun Mikiel kien il-ħames Vanġelu. L-Isqof Anton Teuma kiteb li Dun Mikiel kien xi daħajja tal-qalb tan-nar għal Alla, qalb tal-laħam għal proxmu u qalb tal-ġebel għalih innifsu. Il-test propju tal-ktieb jibda biografija qasira ta' Dun Mikiel li kien il-wilt il-kbir fost 13 tal-familja Attard. Niksbu tarif ġenerali mill-ewwel snin ta' tfulitu, il-ħidma pastorali u l-formazzjoni tiegħu. L-ewwel żewġ kapitli tal-ktieb jiffokaw fuq aspetti spiritwali. Bniedem li jispira spiritwalità u assis mudell għas-saċerdoti huma dawn iż-żewġ kapitli. Dun Mikiel la kellu pretensjonijiet u anqas ambizzjonijiet għal xi karriera fil-Knisja. Meta ommu ittamat li jola fil-ġerarkija tal-Knisja u ma jibqax bħala abbati bis-suttana sewda u bl-ispirlizza bajda, mill-ewwel ikkummenta: "Ara ommi, trid tħammar li wiċċi." Għax moħħu kien biss fl-umiltà u fl-ispiritwalità biex jikkomunika b'kelma sempliċi imma ċara u ħajja. Kien direttur spiritwali għall-istudenti fis-seminarju, social worker u counselor għall-immigranti, għad-drug addicts u għall-alkoholiċi. Deskritt bħala saċerdot tan-nies, moni wkoll b'sens ta' umorizmu floku. Konfessur infittex minn bosta, biss la kien dommatiku u lanqas ma jiddiletta bil-moralizmi. Kien jaħrab l-iskrupli u bħalma kien hemm inkiteb għal Dun Mikiel kull regola kienet biss linja gwida. Kien iħeġġeġ għal qdusija bl-eżempju u b'kelma diretta li tolqot. Fil-fatt fommu kellu bosta idjomi u slogans effettivi. Nhar ta' Sibtijiet, meta ħafna nies kienu jixxalaw barra minn djarhom, u kien jinħakem minn dak li jissejjaħ is-Saturday Night Fever, miġbur f'talf u f'mappa ta' riflessjonijiet fuq Ġesu sagramentat magħluq waħdu fit-tabernaklu. Studenti u kollegi li sabuħ strumentali fl-għażla tal-vokazzjoni baqgħu jożżu s-sentenzi osra li kien iħobb jgħidilhom. Fuq kollox jiftakruh jintelaq għal kollox fil-qalb ta' Ġesu
u f'dik ta' Ommu Marija mogħtija ġieħ fis-santwarju tagħha ta' Pinu li kien iħobb isejjaħlu The Special Spot. Minkejja l-problemi ta' saħħa kellu enerġija fiżika u mentali, anki biex jikteb u biex iwellet inizjattivi ta' evanġelizzazzjoni. Jidher li kien imwieled edukatur, assis prattiku, moni b'sens komun, innovattiv u inventiv li jaraf jinqeda bi-strateġiji u b'metodoloġiji moderni bħalma kienu il-flash visions u l-ġim talb għaż-żgħażagħ. Kapitlu 3 tal-ktieb jorina lil Dun Mikiel bħala qassis li fehem ir-reliġjożità popolari. Għalih kellha aktar siwi minn sempliċi manifestazzjoni tradizzjonali, folkloristika jew inkella artistika. Festi popolari bħal dawk tal-ġimgħa l-kbira, tal-miliet u tal-padruni tar-raħal setgħu jissarfu f'għodod spiritwali u f'riflessjonijiet profondi biex in-nies ma jibqgħux biss spettaturi. Il-kapitlu ta' wara bit-titlu Qassis qrib iż-żgħażagħ jiffoka għal kollox fuq Dun Mikiel, il-qassis dejjem bi spiritu żagħżugħ fuq il-passi ta' San Ġwan Bosco. Saċerdot ta' qabel żmienu li ħareġ mill-eluq tas-sakristija u rifes l-etibi tal-qdiet reliġjużi, soċjali u sportivi biex bil-pariri u bl-inkoraġġiment ikunu ta' kelma pożittiva fuqta. Il-kapitli 5, 6 u 7 jerġgħu jaħduna lejn il-Ministeru Saċerdotali ta' Dun Mikiel. Kien il-promotur tal-grupp missjonarju Awċi biex l-aktar fost iż-żgħażagħ ixerret imħabba lejn ħuthom fl-artijiet tal-missjoni. Flimkien ma' gruppi ta' volontieri organizza esperjenzi f'pajjiżi imbeda bħall-Eġittu, il-Kenja, l-Etjopja, il-Pakistan, l-Indja, il-Brażil, it-Tunezija, l-Alġerija u l-Peru. Minn barra l-pastorali, hawnhekk kien jagħmel xogħol manwali, jgħin fil-ħasil tal-morda u anki qaxxar il-leħja lill-irġiel li ma setgħux iħaddmu jdejhom. Il-btala tiegħu ta' kull sena kien jibbukkja għall-artijiet tal-missjoni biex isib lil Kristu fil-Knisja tal-Fardal, il-Knisja tal-Qadi. Bħala qassis li trawwem fil-mużew, Dun Mikiel xorob ħafna mill-ispiritwalità ta' San Ġorġ Prega. Fil-fatt, baqa' qisu t-tifel safi b'għajnejn mimlija dawl u bit-bissima li tiġbed il-qlub. Kien jaf meta għandu jiskot u jisma' biex jasal jibdel kull ħaġa negattiva f'oħra pożittiva, għax hemmen li Alla kien jaf jikteb dritt fuq linji mawġa. Kellu l-viżjoni tal-apostolat ta' triq, imma kien ukoll il-qassis b'viżjoni kontemplattiva. Kien ħabrek biex f'Għawdex infetaħ monasteru ta' ħajja kontemplattiva li mbagħad ma ssoktax jiffunzjona. Ħolom ukoll biex iwaqqaf istitut sekolari fis-Santwarju ta' Pinu. Kien il-ħolm ta' viżjonarju li xtaq jilħaq lil poplu kull mezz. Għax kif naqraw f'kapitli 9 u 10, Dun Mikiel kien bniedem Marjan li blajnuna ta' Omna tas-Sema emmen li seta' jersaq lejn in-nies. Il-kontribuzzjonijiet f'dan il-ktieb juru li s-saċerdozju ta' Dun Mikiel kien dak ta' servizz. Imqeda b'kull ma seta' biex ikun qrib in-nies. Għalkemm ma kienx jiffrekwenta s-swali tat-teatri, kien iħeġġeġ ukoll il-produzzjonijiet teatrali għax emmen li l-palk kien pulptu modern. Effettivi ħafna fil-kontenut u fil-preżentazzjoni tagħhom huma s-siltiet qosra wara qatt ta' kontribuzzjonijiet. Kważi l-artikli f'din il-pubblikazzjoni kollha jsemmu u ħaqqu il-kwalitajiet ammirevoli u l-karatteristiċi nobli u straordinarji ta' dal-qassis, flimkien mal-inizjattivi li ħa u l-modus operandi tiegħu. Forsi dawn ir-repetizzjonijiet ta' tarif, ta' ġrajiet u ta' kwotazzjonijiet m'għandhomx jitqiesu bħala nuqqas editorjali. Rridu niftakru li l-pubblikazzjoni mhix prodott ta' tim ta' awturi li ħadmu flimkien, imma ġabra ta' artikli li nkitbu separatament fi żminijiet u f'okkażjonijiet differenti. Inġabru wkoll minn sorsi diversi. Forsi r-repetizzjoni tista' sservi biex tfakkar u tisħaq aktar il-personalità kontrastanti ta' Dun Mikiel bħala mudell għalina. Hemm artikolisti li jsostnu dak li ntqal jew li nkiteb qabilhom, imma hemm kontributuri oħra li mal-fatti jinfilsaw riflessjonijiet, analisi u kummenti li jsamruk taħseb li missew l-umanità ta' Dun Mikiel.
Għalhekk il-mertu ta' dan il-qaddej Alla jidher aktar ammirevoli għax kien bniedem tad-demm u l-laħam li b'umiltà, bl-aktar modi komuni imma b'konvinzjoni u b'sagrifiċċji ola il-fuq mill-ordinarju. Lumikil Attard ġarrab ukoll id-dbatija. Qatt ma gerger għax kien dejjem imħejji għalija. Kien jemmen li jew tħaddan l-għoda tas-salib inkella dik ta' Ġuda. Jew tażel is-salib tal-fidwa inkella id-disprament. U kif jorina il-kapitlu 8, Dummikiel bata fis-skiet, kemm minn weġġat li seta' wassallu nuqqas ta' apprezzament ta' xi wħud u kemm mill-mart fiżiku li għanqallu wkoll u ġieħ mentali. Fost l-oħrajn kontribuzzjoni li laqtitni kienet dik ta' oħt Dummikiel, Doris, li għal 8 snin daret bih anki meta kien mitfuħ fis-sodda. Hija kidba ġenwina li mingħajr iperboli, b'mod dirett u sempliċi twasslilna l-qdusija ta' Dummikiel. Għax il-qdusija tidher l-aktar f'kuntesti diffiċli ta' dbatija meta l-bniedem juri tassew x'inhu, meta jola għax jagħmel l-għażliet korretti u jeleb kull teddida negattiva. Dummikiel kien uman u sensittiv. B'sinċerità li l-oħtu kien qalilha kemm sibta bitqila biex ngħix il-paroli li kont ngħid. Qatt ma gerger, qatt ma stenna xejn straordinarju, aċċetta fis-skiet, segwa l-kura medika għax hekk kien miru, imbagħad intelaq fir-rieda ta' Alla. Dummikiel Attard miet fit-30 ta' Lulju 2004 fl-età ta' 71 sena. Warajh ma ħallix glorji u onirviċenzi. Il-pubblikazzjoni li flejna llum, Dummikiel Attard kif baqa' fil-qalb ta' dawk li ltaqgħu miegħu, turina biċ-ċar li t-testament tiegħu kien biss wieħed ta' qdusija u l-legat li ħallilna u dak ta' mħabba totali. Il-ħin għad-dispożizzjoni tal-programm tagħna wasal biex intemm. Nittama li t-tarif li wassalna jgħin sabiex il-memorja ta' Dummikiel Attard ma tintessix u numru dejjem ikbar ta' nies isiru konxi mill-ġid li wettaq f'ħajtu dan is-saċerdot. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għal programm ieħor minn Għawdex bħallum ġimgħa, jiena Alison insellmilkom. Dik il-paċi kiskiet Artmonija bl-isbaħ ġmil kif sawru jien m'għandix jien Sisin sawi u sejjer bajjit jax ma' gurriel Baħarik bħal dawra mejt lilek jien dejjem ossejt